Kristu wilqat tal-tana. Missir etern Alla. Iben Alla li fdejt id-dinja. Spiritu Santu Alla. Trinita qaddisa Alla wieħed. Imqazza Marija. Imqazza Umm Alla. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Om ta' Kristu. Om il-Knisja. Om tal-Grazzja tal-Alla. Om li żjed safja. Om li żjed nadifa. Om muxebba. Om bla teba. Om li tisħoq l-imħabba. Om tal-Aġeb. Om tal-Parir it-Tajjeb. Om ta' min ħalaqna. Om ta' min salvana. Xebba kollu kaqal. Xebba li tisħoq kull qima. Xebba li tisħoq kull fuħrija. Xebba kollok seta. Xebba kollok ħnina. Xebba dejjem marbuta malla. Mera ta' qdusija. Tron tal-erf. Bidu tal-ferħ tagħna. Amara tal-Ispirtu Santu. Amara ta' kull grazzja. Amara ta' kull tieba. Warda mistika. Torri ta' David. Torri tal-Avorju. Dar tad-deb. Arka tar-rabta ġdida. Bib tas-sema. Kewba ta' fil-ħodu. Saħħa tal-morda. Ken tal-midinbin. Faraġ tal-imniktin. Ajnuna tal-insara. Sultana tal-anġli. Sultana tal-patriarki. Sultana tal-profeti. Sultana tal-apostli. Sultana tal-martri. Sultana tal-konfessuri. Sultana tal-verġni. Sultana tal-qaddisin kollha. Sultana mnisla minnaj l-ewwel teba. Sultana mtella s-sema. Sultana tal-rosarju mqaddes. Sultana tal-familja. Sultana tal-paċi. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Nitolbu. O Alla, li liben il-waħdini tiegħek bil-ħajja l-mewt u l-qawmin tiegħu, għalanna l-premju tal-ħajja ta' dejjem, għatina nitolbuk li aħna u naħsbu fil-misteru tal-Rużarju Mqaddes tal-Verġni Marija, nimxu fuq kulma fihom u naqilgħu kulma jwiedu bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu flimkien il-Koronella. O Ġesù, għatini qalbek. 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 Allimna inħob. O Ġesù, għatini qalbek. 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 Allimna nħobbu. O Ġesù, għatini qalbek. O Ġesù, għatini qalbek.
O Ġesù, għatini qalbek. O Ġesù, għatini qalbek. O Ġesù, għatini qalbek. O Ġesù, għatini qalbek. O Ġesù, għatini qalbek. O Ġesù, għatini qalbek. O Ġesù, għatini qalbek. O Ġesù, għatini qalbek. Għallimna nħobbok. O Ġesù, għatini qalbek. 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 Għallimna inħobbu. O Ġesù, għatini qalbek. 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 Għallimna inħobbu. Ħan nitolbu t-talba ta' San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tax-xitan. Irraznu Alla, nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost iqtajja tas-sema. Idfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ż-żina kollha li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irbieħ. Amen. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Derba jintaqa passoltu għawnek. Il-laqa tal-mirli mis ħatkun fi 8 ta' april. 8 ta' april, mis 7 sal 10 ħatkun il-Kaboċċini l-Furjana. Knisa ta' Kaboċċini l-Furjana. Ma ninsewx ta' 26 ukoll, ikonna mixja ta' talb minn hemm isfel, imbagħad ikonna rużarju għaw fuq. Nar is-sibt ukoll għandna x'ġewwa Xewki Jawdex, għandna rużarju ġewwa Xewki Jawdex fil-ħamsa ta' filgħaxija mhix tieqa' magħna nhar is-sibt li ġej ix-Xewki Jawdex ħdejn il-Heliport. Ħajkollna rużarju hemmhekk ukoll.
Jena Samantha ħanajt ix-xieda li kelli mal-mami tiegħi xi ġimgħu nofsilu ġitalija x-xogħol u wara marna l-angel ix-xogħol u nista' ngħid li ma kellu xejn f'idejh għax kellu l-basktijiet tax-xogħol. Beda jitkellem fil-karozza u f'daqgħu l-ħin ġiet l-Awkaristija ma kellu xejn f'idejh u ġiet l-Awkaristija. L-istess jina kont ma tifla u deħ kienet vojta u tfaċċat l-Ewkaristija, ma xi ħaġa hekk oħra li impressjonatni jien li qabel taqarben biha f'qalbi, ġifri la ċaqlaq ċufti.